Stħarriġ mill-Aġenzija Ewropea tal-Ambjent l-EEA sab li l-familji Maltin l-inqas li għandhom diffikultà mis-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea kollha biex fix-xhur tas-sajf iżommu djarhom f'temperatura adegwata, partikolarment għax attrezzati bl-arja kkundizzjonata u jaffordjaw li jużaw tali apparat. L-istudju bl-isem Overheated and Underprepared sar fost 27,000 familja fl-Ewropa u minnu jirriżulta li medja ta' 38% ma jaffordjawx ikesħu djarhom biex kollhom temperatura adattata. Ir-rata f'pajjiżna iferm anqas minn hekk. Mill-istħarriġ joħroġ li minħabba nuqqas ta' finanzi ma' 70% tal-Ewropej lanqas għandhom air conditioner wieħed fid-dar tagħhom. Għalkemm il-familji Maltin kienu l-iżjed li ddikjaraw li djarhom jisħnu fis-sajf minħabba l-klima, joħroġ li huma biss 18% li m'għandhomx air conditioner li lanqas rata fl-Ewropa. B'kuntrast, 85% fil-Ġermanja qalu li m'għandhomx air conditioner, anke jekk 50% jħossu wisq sħana ġewwa. Fl-Italja, eqreb tagħna, ukoll nofs il-familji m'għandhomx apparat tal-arja kkundizzjonata. Dan l-istudju jindika wkoll li s-sitwazzjoni ta' pajjiżna mhux dejjem kienet hekk, tant li sal-2020 ir-rata ta' air conditioners fid-djar tagħna kienet l-istess bħal dik tal-Finlandja b'temperaturi ferm aktar baxxi minn tagħna. Fl-aħħar 5 snin id-djar Maltin u Awċin attrezzati bl-arja kkundizzjonata żdiedu b'55% li wkoll l-akbar qabża fl-Ewropa biex illum għandna l-ogħla rata simili fil-kontinent kollu. Ċipru li għandu klima simili u kważi l-istess rata ta' familji affettwati misħana hemm id-doppju tagħna li m'għandhomx air conditioner. Minn barra dan iżda l-Istudju Ewropew jisħaq li mhux billi jkollok l-apparat f'darek għax xorta jrid ikollok il-mezzi li taffordja tużah. Skont l-Aġenzija Ewropea tal-Ambjent, il-familji f'pajjiżi affettwati minn temperaturi għoljin xorta għad għandhom problemi kbar ta' affordabilità b'kontijiet tal-enerġija li baqgħu jolew u ekonomiji staġnati. Fil-fatt, aktar minn terz ta' Ċipriotti l-Ispanjoli u Italjani u kważi nofs il-Griegi u l-Portugiżi lanqas jaffordjaw ikesħu djarhom meta tkun sħana żejda. Bil-maqlub, f'pajjiżna kienu biss 8% li ma jużawx l-air conditioner għax m'għandhomx il-mezzi biex, dan huma l-4 darbit anqas mill-ġirien tagħna fil-Mediterran.